F'ġurnata u ambjent mill-isbaħ mijiet ta' persuni għażlu li jagħtu l-kontribut tagħhom f'dan l-att nobbli billi ħadu sehem f'maratona ta' sports differenti. Apparti l-lob ta' futbol, volleyball u handball kien hemm diversi attivitajiet oħra ta' divertiment fosthom kant u anki sfin. Saħansitra timijiet tal-futbol minn One TV, TVM, Net TV u Times of Malta labu flimkien logħba ta' futbol. Għal din il-maratona attenda l-Prim Ministru flimkien mal-familja tiegħu fejn kellu kliem ta' tifħir għal Puttinu Cares u għall-għajnuna kbira li qed jagħtu lill-familji fil-bżonn. Il-Prim Ministru saħansitra offra ger li ġie mogħti lilu mill-plejer Taljan Mario Balotelli ftit tal-ġimgħat ilu meta lab kontra Malta, ger li mistenni jinbih għal prezz ta' mhux inqas minn €400 bil-flus kollha imorru għal Puttinu. Spikkaw ukoll il-bejħ ta' gerijiet ta' plejers ta' fama mondjali bħal Del Piero, Giovinco u Gerrard. Fil-waqt li faħret inizjattivi bħal dawn mart il-Prim Ministru Michel Muscat ħeġġet lill-poplu Malti biex jagħti iktar donazzjonijiet. Naħseb li importanti li nitlu fiż-żarbun ta' dak li jkun u ngħinu għax int tkun qed fiha tkun taf il-bżonn ta' dak li jkun u nappella lin-nies li mill-ftit tagħhom ikomplu jiġu jissapportjaw din l-attività għax finalment ħangawdu il-komunità kollha l-pajjiż kollu. Sa dan it-tant il-Prim Ministru żar attività volontarja fejn studenti mill-iskola Our Lady Immaculate fil-Ħamrun tellaw attività ta' car wash bid-donazzjonijiet miġbura imorru għas-santwarji tal-annimali. Din l-attività ħatibqa' għaddejja sa' u daw kollha li jridu jaslu l-karozza tagħhom jistgħu jagħmlu dan għal donazzjoni ta' €5.